Il-prinċipju għafini tal-Pitkala illi qed nirrappreżenta jien huwa wieħed sempliċi. Dawn għandhom liċenzja, dawn hemm sistema magħmula bliġi fejn huma jistgħu jippratikaw ix-xogħol tagħhom skont dik is-sistema. Il-Gvern taħt skuża ta' riforma f'daqqa waħda ddeċieda, meta ngħid f'daqqa waħda d-dati diġà tajthomkom, illi f'daqqa waħda jimponi dik il-garanzija li semmejna illi pratikament għal dawk minnhom illi ma jifilħuwiex tfisser it-tmiem tal-għajxin tagħhom, it-tmiem tal-impjeg tagħhom. Ġifieri il-prinċipju fundamentali huwa id-dritt li jaħdmu. Prinċipju ieħor, id-dritt illi jekk inti għandek proprjetà, din il-proprjetà ma tittieħdilekx la mill-gvern u lanqas mill-ħadd, żgur mhux b'mod abbużiv. Taħt skuża ta' riforma, taħt skuża x'inhi. Bħala stat ta' fatt il-proprjetà tagħhom, it-titolu ta' liċenzja qed jiġi kkalpestat għax huma marru bil-flus, marru biex iħallsu l-liċenzja u ma ċċettawx dak il-flus. Kien hemm xi wħud minnhom li jaċċettawha, wara qalulhom li jaċċettawha biżball u wara talbuhom biex jirritornu lura dik il-liċenzja għax mhux suppost taċċettawha, imma dik naħseb hija xi taħwida min-naħa tad-dipartiment, però t-tieni prinċipju huwa it-titolu tiegħek, il-jiet tiegħek affini ta' dik il-liċenzja. It-tielet prinċipju illi f'dan il-pajjiż ma jistax il-gvern jgħid lin-nies li qed jagħmel riforma, jgħid lin-nies li hemm qbil, jgħid lin-nies li dan qed jagħmlu biex jissalvagwardja l-bdiewa. Meta l-bdiewa iffirmaw petizzjoni għal waħda tnejn tlieta, mhux bidwi wieħed mhux tnejn imma 20 jekk mhux mijiet, biex jgħidu li huma kuntenti bil-Pitkala tagħhom, iridu jibqgħu jaħdmu mal-Pitkala li ilhom jaħdmu għall-inqas għal 3 ġenerazzjonijiet u mhuwiex minnu dak li qed jgħid il-gvern li da qed isir b'dak l-iskop. Prinċipju ieħor illi jiena fil-liġi ma nista' qatt nintalab illi nigarantixxi xi ħaġa ta' ħadd ieħor. Jekk jien indebitat lejk, jien irid inġib garanzija għalik. Ma jista' ħadd jitlobni li jien inġib garanzija għal terz li suppost ħallas lilek. Allura din l-impożizzjoni ma tagħmel sens, mhijiex maħsuba, jew jekk maħsuba hija maħsuba biss biex tilledi id-drittijiet li għadni kif semmejtek ta' dawn il-Pitkala.